Joseph Muscat għal li gvern alternattiv irid ikabbar is-suq tax-xogħol mhux biss fin-numru iżda l-aktar fil-kwalità. Il-mexxej Laburista qal li uħud mill-iskemi li joħorġu għas-settur privat ikunu aktar burokratiċi milli ta' għajnuna. Il-mexxej Laburista qal ukoll li l-isfida ewlenija tal-pensjonijiet tista' tingħeleb bil-parteċipazzjoni ta' aktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Joseph Muscat qal li l-kumpaniji privati qed isibuha diffiċli li jikbru minħabba l-ispejjeż li qed jimponi fuqhom il-gvern. Il-President tal-Malt Employers Association, Joshua Zammit, li kien elett fi frar li għadda, qal li l-assoċjazzjoni tassiba l-istess bħall-mexxej Laburista fuq ħafna fatturi, speċjalment fuq il-burokrazija li żżid l-ispejjeż għall-kumpaniji. Qal li l-assoċjazzjoni ta' min iħaddem kienet ippubblika stqarrija fuq il-bżonn li l-intrapriżi josservaw il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema, stqarrija li kienet apprezzata ferm mill-mexxej Laburista Joseph Muscat.